Il-perit Michael Falzon kiteb fuq il-Malta Today dwar l-aħħar każ fejn kawża tal-qasma fil-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista spiċċat batet il-ħidma tal-Parlament Malti. Sansitra weħlu liġijiet importanti milli jgħaddu għal-vot għaliex il-Partit Nazzjonalista lanqas dwar emendi biex jressaqhom quddiem il-Kumitat Parlamentari għall-abbozzi tal-liġijiet ma qabel fiħdanu. U din il-laqgħa spiċċaw ibojkottjawha fost ħafna skużi. Fin-nuqqas sissa stennejn 20 minuta. Fin-nuqqas tal-membri tal-oppożizzjoni illi mhux qegħdin hawnhekk għal dan il-kumitat u allura ma nistgħux inkunu konformi u b'aċċertazzjoni illi konna probabilità illi fit-tielet qari jgħaddi biż-żewġ terzi ikolli nipposponi dan il-kumitat. Falzon, veteran tal-Partit Nazzjonalista, qal li l-mod kif qed iġipruħu l-Partit Nazzjonalista jindika grupp ta' nies mingħajr għanijiet jew prinċipji ċari li saħansitra ma jistgħu jaqblu fuq xejn. Mhux ta' b'xejn il-Partit Nazzjonalista ma jistax jaqbad tard, kompla jikteb il-perit Falzon. Il-kwestjoni dur ma' proposti tal-Gvern biex tissaħħaħ il-ġlieda kontra l-kriminalità. Il-Gvern qed jipproponi li f'każ ta' reati serji ħafna, il-Pulizija jkollha dritt titlob il-permess tal-Maġistrat biex testendi l-arrest għal aktar minn 48 siegħa. Il-Partit Nazzjonalista stess kien għamel proposta simili, iżda din id-darba qed jopponi u minflok mar il-Kumitat bl-emendi spiċċa ma mar xejn. Dan għamlu għax lanqas fuq l-emendi mu jaqbel. Il-perit Falzon qal li l-mod kif saru l-affarijiet juru partit indeċiż. Dan huwa riżultat ta' tmexxija dgħajfa. Mexxija tajbin jevitaw li l-partit tagħhom jidher indeċiż dwar kwistjoni jew oħra. Għal Falzon li żied li wieħed ma jistax jappoġġja partit f'din is-sitwazzjoni u saħaq li din l-indeċiżjoni qed tidher dwar bosta kwistjonijiet li jqumu. Intant dwar dan l-aħħar każ il-kelliema tal-Partit Laburista iddikjaraw li l-pajjiż għal darb'oħra spiċċa ostaġġ tal-qasma fejn dan il-grupp parlamentari nazzjonalista u minkejja d-diskors kollu dwar il-ġrida kontra l-kriminalità, il-Partit Nazzjonalista falla t-test meta l-Gvern ġie biex isaħħaħ din il-ġlieda. Staqsa wkoll jekk il-Partit Nazzjonalista x'qed jieħu ħsieb l-interessi tas-soċjetà jew tal-klijenti tad-deputati tiegħu.